Il-persuni fl-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista tal-lum qed jibqgħu jiddefendu bl-aħrax ir-rekords tal-Partit Nazzjonalista fl-aħħar amministrazzjonijiet. Żmien fejn fost oħrajn seħħ l-iskandlu taż-żejt u l-allegat każ ta' xiri ta' voti f'Għawdex. Iżda għal fenek dawn mhumiex dnubit kbar. Mistoqsija fuq kummenti tal-Prim Ministru li l-Partit Nazzjonalista mhux kredibbli jitkellem fuq korruzzjoni qalet hekk. Jiena kważi dispjaċini għall-Prim Ministru li jispiċċa jgħid affarijiet bħal daw, mhux kredibbli. Għaliex l-indiskrezzjonijiet f'25 sena għalija huma qishom dnub tal-abbatini. Ma setax jonqos li nistaqsu lil Fenek dwar il-kuntratti li ħadet id-ditta legali li fiha hi managing partner. Mijiet ta' eluf ta' euro fl-aħħar ftit snin. Għalen Fenek mhux ġust li nsemmuhom. This is the unfairness of the situation li intkom qed taqbdu ma' ditta li hija hemm minn l-1893. Ħafna minn dawn il-kuntratti saru mingħajr ma ngħata ċans ta' kompetizzjoni. Ġustifikati? Staqsejna aħna? Ġustifikati imma dawn id-directori. Saħħa li nirrispondi inti saqsejta d-domanda issa qod hemm jekk jogħġbok. Imma m'intix qed twiġibni, ġustifikati. Ħanwiġbek ġustifikati 100%. Fenek li fuq Net Television tikkritika lil kull min ħa biċċa xogħol taħt dan il-gvern qalet li x-xogħol li ħadet hiju sħaba huma xempju ta' meritokrazija. U meritokrazija ħadhom. Mela, kull m'għandek tagħmel. Iva meritokrazija ħadhom. Kull m'għandek tagħmel. Meritokrazija ħadhom. Kull m'għandek tagħmel. Meritokrazija ħadhom. 100% l-ewwel net mhux jiena ħadhom miss. Għalhekk qed ngħidlek li tagħmel il-kumpanija li inti managing partner tagħha meritokrazija ħadithom. Ħadithom meritokrazija sħiħa. Il-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista reġa' kellha aġġettiv għal dawk li rrappurtaw dwarha. Clowns. Issa fuq Facebook inti qed għajjart lin-nies clowns. Tistgħi li xrittejt biha din il-kelma clowns. Tistgħi li xrittejt biha l-kelma clowns. Xi ħadd li jrid idaħħaq. Imma għal min rid tirreferi, Dr. Fenek. Għal kull min qed jikdeb fuqna. Għal kull min qed jikdeb fuqi. Għal kull min qed jikdeb fuqi. Din hija gidba mettejt anti stess. Yes. Intant il-Partit Laburista innota l-inkonsistenzi fuq il-kwistjoni tal-meritokrazija, bħalma kienet inkonsistenti dwar l-Individual Investors Program.